Ikomplu jippersistu l-problemi fl-iskejjel tal-istat. Rapporti qed jindikaw li ħafna mill-iskejjel tal-gvern kienu milquta minn nuqqas ta' konnessjoni ta' internet li qed taffettwa l-lezzjonijiet tal-istudenti u l-għalliema mhux qed ikunu jistgħu iwettqu x-xogħol amministrattiv tagħhom. Konsegwenza ta' dan l-għalliema ma setgħux jirreġistraw l-attendenza tal-istudenti filwaqt li ma setgħux jagħmlu użu minn sorsi ta' tagħlim li s-soltu jkunu aċċessabbli online. Din il-problema ilha għaddejja minn meta l-istudenti jirritornaw lura l-iskola il-ġimgħa li għaddiet. Problema li qed tkompli iżżid ma' diversi problemi oħra li qed jaffaċċjaw l-istudenti fosthom in-nuqqas ta' għalliema, it-trasport kif ukoll il-klassijiet fi stat ħażin. Meta kkuntattjat mill-ġurnal Times of Malta kelliem għall-Ministeru tal-Edukazzjoni, it-tnejn saħaq li l-problema kienet solvuta, iżda mill-jidher din il-problema għadha qed tippersisti. Brabta ma' dan, il-Union tal-Edukaturi Professjonisti kitbet formalment lill-Ministeru tal-Edukazzjoni biex ikun hemm assigurazzjoni ċara. Id-direttur tal-UPE, Rita Catania, qalet li din il-problema qed taffettwa lill-għalliema fil-ħidma tagħhom ta' kuljum. Għalhekk jekk dan in-nuqqas jippersisti, il-UPE se jkollha tirrikorri għal azzjonijiet industrijali. ċerti suġġetti jirrikjedu l-użu ta' materjal audiovisiv u l-użu tal-internet. Għalhekk nuqqas ta' konnessjoni tal-internet qed ikun ta' detriment għall-istudenti biex ikunu jistgħu jifhmu s-suġġett aħjar. Intant fl-Iskola Medja tal-Kulleġġ St. Thomas More li tinsab f'Ħaltarxin, ġimgħa wara li bdiet sena skolastika ġdida, għadhom qed isiru xogħlijiet ta' manutenzjoni b'detriment għas-saħħa tal-istudenti. Min-naħa l-oħra jidher li f'diversi skejjel għadha tippersisti l-problema ta' nuqqas ta' għalliema, tant li l-istudenti qed ikollhom ħafna free lessons. Ġenituri li tkellmu magħna saħqu li fil-Kulleġġ Santa Clara f'Pembroke mill-bidu tas-sena skolastika s'issa, it-tfal tagħhom għadhom ma kellhomx lezzjoni waħda tal-chemistry.